Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Imbagħad Ġesu kien meħud mill-Ispirtu fid-deżert biex jiġġarrab mix-xitan. U wara li sam 40 jum u 40 lejl, fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur qallu, jekk int l-Ibn Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Imma wieġeb u qal, u miktub, mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Imbagħad ħadu x-xitan il-belt imqazza u qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk int l-Ibn Alla, intefa' għal isfel għax hu miktub, jordna l-anġli tiegħu għalik u jarfawk fuq idejhom biex ma taħbaġx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu: u miktub ukoll la ġġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Ħadu wkoll ix-xitan fuq muntanja għolja ħafna u reħ is-saltnijiet kollha tad-dinja u l-kobor tagħhom kollu qallu: dawn kollha nagħtihomlok jekk tinxteħed tqimni. Qallu Ġesu: itlaq ja xitan għax hu miktub, il-mulej Alla tiegħek tqim u lilu waħdu taqdi. Imbagħad ix-xitan ħalleh u resqu l-anġli jaqduh. Meta sema li Ġwanni kien maqbud, telaq lejn il-Galilea. Ħalla l-Nażaret u ġej jagħmar f'Kafarnawm ħdejn il-baħar fit-truf ta' Zabulun u Neftali biex hekk iseħħ dak li qal Iżajja il-profeta: art Zabulon u art Neftali, art ta' matul triq il-baħar, art tan-naħa l-oħra tal-Ġurdan, Galilea tal-ġnus, il-poplu li kien qiegħed fid-dlam radaw l-kbir, dawk li kienu qegħdin fart u d-dlam tal-mewt idda id-dawl għalihom. Minn dak il-waqt Ġesu beda jniedi u jgħid: indmu għax waslet is-saltna tas-smewiet. U miexi max-xatt il-baħar tal-Galilea rażew ċaħwa, xmun jgħidulu Pietru u Indri, ħoħ, jixtħu jġbik il-baħar għax kienu sajjieda. Qalilhom: ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tan-nies. Minnu fih telqu jġbik u marru warajh. Minn hemm mexa ftit il-qudiem u ra żewġ ċaħwa oħra, Ġagbu bin Zabdi u Ġwanni ħoħ fid-dajsa ma' Zabdi missierhom. Isewwu wixbik tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dajsa u l-missierhom u marru warajh. Beda Ġesu idur il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom u jxandar il-bxara tas-saltna u jfejjaq kull marda u kull nuqqas ta' saħħa fil-poplu. U xterdet ħbaru fis-Surija kollha u bdew iġibulu daw kollha li ma kinux jifilħu, migdudejn minn ħafna mart u ġieħ, imxajtnejn dawk li jagħtihom tal-qamar, mifluġejn u fejjaqhom, u marru warajh ġmiegħi kbar mill-Galilea, minn Dekapolis, minn Ġerusalem, mill-Ludija u minn naħa l-oħra tal-Ġurdan. Meta ra l-ġmijaj tella fuq il-għolja u kif qad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu u fetaħ fommu u beda jgħallimhom u jgħid: imberkin dawk li huma foqra f'qalbhom għax għalihom hi s-saltna tas-smewiet. Imberkin li mniktin għax jitfarġu. Imberkin dawk ta' qalbhom ħelwa għax jiksbu l-art. Imberkin dawk li għandhom il-ġuħ u l-għaġġ tas-sewwa għax huma ikunu mxebbejn. Imberkin dawk li jħennu għax ikollhom min iħenn għalihom. Imberkin dawk ta' qalbhom safja għax huma jaraw l-Alla. Imberkin dawk li jġibu sliem għax jissemmew ulied Alla. Imberkin dawk li huma persegwitati minħabba is-sewwa għax għalihom hi s-saltna tas-smewiet. Imberkin intom meta jgħajrukom
u jippersegwitawkom u jgħidu minn kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u tennew għax laskom kbir fis-smawiet. Ekku kollu ma għamlu għal profeti ta' qabilkom. Intom il-melħ tal-art, jekk il-melħ jitlef imluħitu biex jimmellaħ, għal xejn mu tajjeb, ħlief biex jintrema barra u jirtifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja, ma tistax tinħebba belt li qiegħda fuq għolja. U ma jixelux mużbih u jqeduh taħt il-kejl imma fuq l-imnara biex jagħti jid-dawl lil kull minu fid-dar. Hekk għandu jiddi dawlkom quddiem in-nies biex jaraw l-emil tajjeb tagħkom u jfaħru il-missierkom li hu fis-smawiet. La taħsbux li ġejt biex inħassar il-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejtx biex inħassar imma biex inwassalhom għal perfezzjoni. Ngħidilkom is-sewwa, qabel ma jgħaddi s-sema u l-art ma titneħħix mill-liġi li żarittra jew tikka waħda sa ma jseħħ kollox. Għalhekk, min iħalli wieħed minn dawn il-kmandamenti imqar l-iżgħar u jgħallem hekk lin-nies ikun l-iżgħar fis-saltna tas-smawiet. Ma min iħarrishom u jgħallimhom dan ikun l-ikbar fis-saltna tas-smawiet. Għaliex jiena ngħidilkom li jekk tjubietkom ma tkunx akbar minn tal-kittieba u l-Fariżin, ma tidħlux fis-saltna tas-smawiet. Smajtu dak li ntqal lin-nies ta' dari, la taqtolx, għax min joqtol ikun ħaqqu s-sentenza. Imma jiena ngħidilkom, min jinkorla għal ħuħ ikun ħaqqu s-sentenza. Min jgħid lil ħuħ ġifa ikun ħaqqu jidher quddiem il-ġema' u min jgħid wiblaħ ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Għalhekk, jekk inti u tressaq l-offerta tiegħek fuq l-artal, tiftakar li jemħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemm quddiem l-artal u mur l-ewwel ftehim magħhuk. Imbagħad ejja ressaq l-offerta tiegħek. Ftehim malajr ma' min ikun kontra tiegħek waqt li għadek miegħu fit-triq, li ma jerħikx dak li hu kontra tiegħek f'idejn l-imħallef u l-imħallef f'idejn il-qaddej tal-ħaq u inti tkun mitfuħ il-ħabs. Ngħidlek is-sewwa, ma toħroġx minn hemm qabel ma tħallas sal-aħħar ħabba. Smajtu dak li ntqal, la tiżnix, imma jien ngħidilkom, kull min iħares lejn mara biex jixtieqha diġà għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnejk il-leminija tifxlek, aqlaħħa u armija l-bot minnek. Aħjar għalik li tintilef biċċa minn ġismek milli ġismek kollu jintefa' fl-infern. U jekk idek il-leminija tfixlek, aqtaħħa u armija l-bot minnek. Għax aħjar għalik li tintilef biċċa minn ġismek milli ġismek kollu jmur fl-infern. Intqal ukoll, kull min jitlaq il-martu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jiena ngħidilkom, kull min jitlaq il-martu barra mill-każ ta' rabta ħażina, iġela tiżni. U kull min jiżżewweġ il-mitluqa jiżni. Smajtu wkoll dak li ntqal lin-nies ta' dari, la tiksirx il-ħalfa, imma rott il-mulej dak li wettu bħalfa. Imma jiena ngħidilkom biex ma taħalfu b'xejn, la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla u la bl-art għax fuqha jserraħ riġleħ u la b'Ġerusalemm għax hi l-belt tas-Sultan il-Kbir. Lanqas ma taħlef b'rasek għax ma tistax tagħmel xara waħda bajda jew sewda. Ħajkun kliemkom iva iva, le le, iż-żejjed ġej mill-ħażin. Smajtu dak li ntqal, għajn bajn u sinna b'sinna. Ma jien ngħidilkom biex il-ħażin ma tifqulux, imma jekk jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek il-lemini, dawwarlu ieħor ukoll. U min irid iħarkek biex iħodlok il-libsa għatih il-mantar ukoll. U jekk xi ħadd idejqek mill-wieħed mur miegħu tnejn. Min jitolbok għatih. U min irid jissellef minn għandek,
iddawarlux wiċċek. Smajtu l-intqal, ħobb lajrek u wobot l-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom. Itolbu għal dawk li jagħmlu għalikom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smawiet, li jtella x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u fuq it-tajbin. U jibgħat ix-xita fuq in-nies sewwa u l-ħatin. Għax jekk tħobbu l-min iħobbkom, xi ħlas ħaqkom? Ma jagħmlux hekk il-pubblikani wkoll? U jekk issellmu l-ħutkom biss, xi tkunu għamiltu żejjed? Ma jagħmlux dan il-pagani wkoll? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Qisu li ma tagħmlux l-għemil tajjeb tagħkom għal-għajn in-nies biex jarawkom, inkella ma jkollkom ebda ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Meta tagħmel karità, iddoq xi tromba quddiemek bħalma jagħmlu n-nies ta' żewġ ċuċuħ fis-sinagogi u fit-toroq biex jiġu infaħra min-nies. Ngħidilkom is-sewwa li ħadu l-ħlas li ħaqhom. Imma int meta tagħmel karità, tħallix idek ix-xellugija tkun taf x'għamlet idek il-leminija biex tkun il-karità tiegħek moħbija u missierek li jara dak li hu fil-moħbi iħallsek. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' żewġ ċuċuħ li jħobbu jitolbu weqfin fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Ngħidilkom is-sewwa li ħadu l-ħlas li ħaqhom. Imma int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek, għaleq il-bib u jitlob lil missierek li qiegħed fil-moħbi wkoll. U missierek li jara mqar dak li hu fil-moħbi iħallsek. Meta titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani għax jaħsbu li jkunu mismijin bil-ħafna tlablib. La tagħmlux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh. Hekk mela għandkom titolbu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatijulna llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk tafru lin-nies ħtijietom, jaffrilkom ukoll missierkom li hu fis-smawiet. Imma jekk ma taħfrux lin-nies, lanqas ma jaffrilkom il-missier ħtijietkom. Meta ssumu, la turux swiet il-qalb bħan nies ta' żewġ ċuċuħ li jħassru wiċċhom biex jidhru quddiem in-nies li huma sajmin. Ngħidilkom is-sewwa li ħadu ħlashom. Imma int meta ssum idlek rasek u waħsel wiċċek biex ma tidhirx quddiem in-nies li int sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħbi u missierek li jara fil-moħbi iħallsek. La taħżnux ġid fuq l-art fejn is-susa u s-sadid iħassru u fejn il-ħallilin jiftħu u jisirqu. Aħżnu ġid fis-sema fejn la s-susa u la s-sadid ma jħassar u fejn il-ħallilin u la jiftħu u lanqas jisirqu. Għax fejn hu ġidek hemm tkun qalbek. Il-għajn hi l-musbieħ tal-ġisem. Mela jekk għajnek kif sikkita, ġismek kollu jkun imdawwal, imma jekk għajnek hi ħażina, ġismek kollu jkun imdallam. Mela jekk id-daw li hemm fik isir dlam, kemm ikun kbir id-dlam. Ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew jobgħod il-wieħed u jħobb l-ieħor, jew jinġibed lejn wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u l-flus. Għalhekk ngħidilkom, la toqgħodux tħabbtu raskom għal ħajjitkom, x'se tiklu u x'se tixorbu, lanqas għal ġisimkom x'se tilbsu. Il-ħajja ma tiswix aktar mill-ikel u l-ġisem aktar mill-ilbies. Ħarsu lejn it-tjur tas-sema u la jiżirgħu u la jaħżdu
u lanqas jaħżnu fl-imħażen, imma missierkom li hu fis-smewwiet jitmaħħom. Ma tiswewx intom aktar minnhom. U min minnkom billi ħabbat rasu jista' jtawwalhom rubtur ta' drieħ wieħed. U għax tħabbtu raskom għall-ilbies. Ħarsu lejn il-ġirji tar-raba kif jikbru, bla ma jitħabtu, bla ma jinżġu. Ngħidilkom is-sewwa, lanqas Salamun fil-kobor tiegħu kollu ma libes bħal wieħed minnhom. Mela jekk il-ħaxix tar-raba li llum u għada jintefa' fil-forn, Alla jlibsu hekk, kemm aktar lilkom ja nies ta' twemmin żgħir. Għalhekk la tħabblux raskom billi tgħidu x'se niklu jew x'se nixorbu jew x'se nilbsu. Dan kollha jfittxuhom il-pagani għax missierkom li hu fis-smewwiet jaf li teħtieġu dan kollu. Fittxu l-ewwel is-saltna ta' Alla u l-ġustizzja tiegħu u dan kollu ikun ilkom miżjud. Għalhekk la tħabblux raskom għal għada għax għada jitħabat għalih innifsu. Biżżejjed għal kuljum it-taħbit tiegħu. La tagħmlux ħaq biex ma jsirx ħaq minnkom, għax bil-ħaq li tagħmlu jsir ħaq minnkom u bil-kejl li jitkejlu jitkejlilkom. Għax tara t-tibna li hemm fajn huk u xejn ma tqis it-travu li hemm fajnek. Jew kif tista' tgħid lil huk ħalli nneħħilek it-tibna minn għajnek fil-waqt li hemm travu fajnek. Ja bnedmin ta' żewġ uċuħ, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek, imbagħad tara tajjeb biex tneħħi t-tibna minn għajn huk. La tagħtux lill-klieb dak li hu qaddis u la titfawx il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jirfsuhomx b'riġlejhom imbagħad iduru għalikom u jqattawkom. Itolbu u jingħatalkom, fittxu u sibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla u kull min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Min minnkom jekk ibnu jitolbu l-ħobs jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta jagħtih serb. Mela jekk intom għalkemm ħżiena tafu tagħtu ħwejjeġ tajba lil uliedkom, kemm aktar missierkom li hu fis-smewwiet jagħti ħwejjeġ tajba lil dawk li jitolbuh. Mela kull ma tridu li jagħmlulkom, in-nies għamluh intom lilhom. Din hi l-liġi u l-profeti. Idħlu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa l-bieb u miftuħa t-triq li tieħu għat-telfin u ħafna huma li jidħlu fiha, imma kemm hu dejjaq il-bieb u magħluqa t-triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma dawk li jsibuha. Ħarsu rwieħkom mill-profeti folots li jiġu għandkom libsin ta' ħrief imma minn ġewwa huma l-pub ħattafa. Tarfuhom mill-frott tagħhom. Jaqgħu jiġbru l-għeneb mix-xewk jew it-tin mill-olliq. Għalhekk kull siġra tajba tagħmel frott tajjeb, imma siġra ħażina frott ħażin tagħmel. Ma tistax siġra tajba tagħmel frott ħażin, lanqas ma tagħmel siġra ħażina frott tajjeb. Kull siġra li ma tagħmilx il-frott tajjeb tinqata' u tintefa' fin-nar. Mela mill-frott tagħhom tarfuhom. Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna tas-smewwiet, imma min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet. Ħafna jgħiduli dakinhar, mulej, mhux f'ismek ħabbarna u f'ismek ħriġna x-xjaten u f'ismek għamilna ħafna emil tal-għaġeb. Imbagħad jien ngħidilhom qatt ma kont nafkom warbu minni intom li tagħmlu id-deni. Għalhekk kull min jisma' dal-kliem tiegħi u jagħmlu ikun jixbaħ dak ir-raġel bil-għaqal li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġrew il-widien, nefħu l-irjieħ u ħabtu fuq dik id-dar imma ma waqgħetx għax kellha s-sissin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dal-kliem tiegħi u ma jagħmlux ikun jixbaħ lir-raġel iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġrew il-widien, nefħu l-irjieħ u ħabtu fuq dik id-dar u waqgħet u kbira kienet
il-ħerba tagħha. Meta temm Ġesu dal-kliem, il-ġmija kienu jistaġbu bit-talim tiegħu għax kien jallimhom bħal wieħed li għandu s-seta, mhux bħal kittieba tagħhom. Malli niżel minn fuq l-għolja, marru warajh ġmijaj kbar. U wara, wieħed imġiddem resaq inxteħed qudiemu u qallu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. U mett idu messu u qallu: Irrid, kun imfejjaq. U minnu fih il-ġidiem tiegħu kien imfejjaq. U qallu Ġesu: Ara li ma tgħid lil ħadd, imma mur uri ruħek lill-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè li tkun xhieda lilhom. X'in daħal Kafarnaum, resaq lejh ċenturjun u talbu qallu: Mulej, il-qaddej tiegħi mixħut id-dar mifluġ u muġuħ ħafna. Qallu: Niġi u nfejqu. Wieġbu ċ-ċenturjun qal: Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid biss kelma waħda u l-qaddej tiegħi ifieq. Għax jien ukoll għalkemm taħt is-seta għandi taħt idejja soldati u ngħid lil wieħed mur u jmur u lil ieħor ejja u jiġi u lill-qaddej tiegħi għamel dan u jagħmlu. Malli sema dan, Ġesu staġeb u qal lil dawk li kienu sejrin warajh: Ngħidilkom is-sewwa, għand ħadd f'Iżrael ma sibt twemmin bħal dan. Għalhekk ngħidilkom li ħafna jiġu mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna tas-smewiet. Iżda quliet is-saltna jintefgħu fid-dlam ta' barra. Hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snin. Imbagħad qal Ġesu liċ-ċenturjun: Mur u ħajsirlek skont ma emmint. U fiq il-qaddej dik is-sija. Imbagħad Ġesu daħal għand Pietru u ra l-omm martu mixħuta bid-deni. Messila ida u d-deni telaqha u hi qamet u bdiet taqdih. Malli sar fil-għaxija, resqulu ħafna mxajtnin u ħareġ l-erwieħ b'kelma u fejjaq dawk kollha li kienu morda biex iseħħ dak li kien qal Eżajja l-profeta. U ħal mart tagħna u refa' l-uġieħ tagħna. Malli ra Ġesu ġema madwaru, ordna li jgħaddu għan-naħa l-oħra. U resaq lejh kittieb u qallu: Mgħallem, niġi warajk kull fejn tmur. Qallu Ġesu: Il-volpijiet għandhom il-bejtiet u t-tjur tas-sema għandhom fejn jistkennu, imma bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Ieħor mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, ħallini l-ewwel immur nitfen il-missieri. Qallu Ġesu: Imxi warajja u ħalli l-mejtin jidfnu il-mejtin tagħhom. Imbagħad tela fuq id-dajsa u d-dixxipli tiegħu marru warajh. U wara għamet taqliba kbira fil-baħar u d-dajsa kienet mottija bil-mewġ u hu kien rieqed. Resqu lejh, għajmuh u qalulu: Mulej, għajnuna, għax mitlufin aħna. Qalilhom: Għax qegħdin tibżgħu, ja nies ta' twemmin żgħir. Imbagħad qam u ordna bil-qawwa l-irjieħ u l-baħar u sar b'nazzi kbir. Staġbu dawk l-irġiel u qaqlu: Minnu dan biex imqal l-irjieħ u l-baħar jisimgħu minnu. X'in wasal ix-xatt ieħor fart il-Gadarin, ġew qudiemu żewġ imxajtnin. Ħirġin mill-oqbra ħorox għall-aħħar li ħadd ma kien jista' jgħaddi minn dik it-triq. U qabdu jgħidu: X'hemm bejna u bejnek, ja bin Alla? Ġejt hawn biex taħqarna qabel il-waqt? Kien hemm bogħod minnhom merħla kbira ta' ħnieżer jiraw. U biex jagħten qabdu jitolbuh u jgħidulu: Jekk toħroġna, ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. U qallhom: Morru. U ħarġu u marru fil-ħnieżer. U wara il-merħla kollha ntefet mill-irdum fil-baħar u mietu marqin. Ir-rajja ħarbu u ġew il-belt iħabbru dak kollu u dak li kien ġara lill-imxajtnin. Imbagħad ħarġet il-belt kollha għal ħdejn Ġesu u x'ħin rawh talbuh biex iwarrab minn arthom.
He got back into the boat, crossed the water, and came to his own town. Then some people appeared, bringing a paralytic stretched out on a bed. Seeing their faith, Jesus said to the paralytic, "Courage, my child, your sins are forgiven." And at this, some scribes said to themselves, "This man is blaspheming." Knowing what was in their minds, Jesus said, "Why do you have such wicked thoughts in your hearts? Now, which of these is easier to say, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Get up and walk'? But to prove to you that the Son of Man has authority on earth to forgive sins, he said to the paralytic, 'Get up and pick up your bed and go off home.' And the man got up and went home. A feeling of awe came over the crowd when they saw this, and they praised God for giving such power to men. As Jesus was walking on from there, he saw a man named Matthew sitting by the customs house, and he said to him, "Follow me." And he got up and followed him. While he was at dinner in the house, it happened that a number of tax collectors and sinners came to sit at the table with Jesus and his disciples. When the Pharisees saw this, they said to his disciples, "Why does your master eat with tax collectors and sinners?" When he heard this, he replied, "It is not the healthy who need the doctor, but the sick. Go and learn the meaning of the words, 'What I want is mercy, not sacrifice.' And indeed, I did not come to call the virtuous, but sinners." Then John's disciples came to him and said, "Why is it that we and the Pharisees fast, but your disciples do not?" Jesus replied, "Surely the bridegroom's attendants would never think of mourning as long as the bridegroom is still with them. But the time will come for the bridegroom to be taken away from them, and then they will fast. No one puts a piece of unshrunken cloth onto an old cloak, because a patch pulls away from the cloak and the tear gets worse. Nor do people put new wine into old wineskins. If they do, the skin bursts, the wine runs out, and the skins are lost. No, they put new wine into fresh skins, and both are preserved." U jitkellem magħhom hekk. Resaq lejh wieħed kap tas-sinagoga. Inxteħet qudiemu u qallu, "Binti għadha kemm mietet, imma ejja qiegħed idek fuqha u hi terġa' tgħix." U qam Ġesu u mar warajh mad-dixxiepli tiegħu. U wara mara li kienet ilha tbati bit-tnixxija tad-demm 12 sena, resqet minn wara u messitlu tarf il-mantar, għaliex qalet fiha nfisha, "Jekk immisslu biss tarf il-mantar, infieq." Ġesu dar, ra u qalilha, "Qawwi qalbek binti, twemminek fejqek." U fieqet il-mara minn dak il-ħin. X'inwasal Ġesu f'dar il-kap tas-sinagoga u ra id-daqqaqa tal-flejguta u la tal-kotra tan-nies, qal, "Warbu, għax it-tifla ma mititx imma rieqda." U bdew jidħku bih. Meta ħareġ il-kotra tan-nies barra, daħal, qabdilha qiegħda u t-tifla qamet u ħarġet din l-aħbar f'dik l-art kollha. Malli telaq minn hemm Ġesu, ġew warajh żewġ qomja jgħidu u jgħidu,
Ħenna lina, ja bin David. Xin wasal id-dar, resqu lejh il-omja u Ġesu għallhom, temnu li nista' nagħmlilkom dan? Qalulu, iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal, bħalma temnu ikunilkom. U infetħu għajnejhom. U iddibhom Ġesu bisħieħ u qallhom, ara li ma jkun jaf ħadd. Iżduma malli telqu xandruh f'dik l-art kollha. Kif telqu dawk, ġabulu wieħed imbikkem imxajtan. Malli kien maħruġ ix-xitan, l-imbikkem tkellem. U staġbu il-ġmiej u qalu, qatt ma derek f'Iżrael. Imma l-Fariżin kienu jgħidu, bil-prinċep tax-xjaten joħroġ ix-xjaten. U kien idur Ġesu il-bliet kollha u l-irħula, jgħallem fis-sinagogi tagħhom u jxandar il-bxara tas-saltna u jfejjaq kull mart u kull nuqqas ta' saħħa. U meta ra il-ġmiej tħassarhom għax kienu maksin u mitluqin bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, il-ħsad ħafna imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela il-ħsit il-ħsad biex jibgħat il-ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Imbagħad sejjaħ 12 il-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta li joħorġu l-erwieħ imniġsa u jfejqu kull mart u kull nuqqas ta' saħħa. Dawn huma l-ismijiet ta' 12 l-apostlu. L-ewwel, Xmun li jgħidulu Petru u Indrej ħoħ, Ġagbu bin Zabdi u Ġwanni ħoħ, Filippu u Bartolomew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu bin Alfew u Taddew, Xmun il-Qanawi u Ġuda l-Iskarioti li tradih. Dawn it-12 Ġesu bagħathom wara li wissihom u qalilhom, fit-triq il-pagani la tmorrux u fi bliet is-Samaritani titħlux. Imma morru l-ewwel lejn in-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. U intom u sejrin xandru u għejdu, orbot is-saltna ta' smewiet, fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, natfu l-imġidmin, uħorġu xjaten, bxejn ħattu, bxejn nagħtu. La tiksbux u la deb u la fidda u lanqas flus żgħar għal ħżiemkom. La ħorġa għat-triq, lanqas żewġ ilbiesi. La qorq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem jistħoqlu iklu. Malli tidħlu f'belt jew raħal, staqsu minn hemm li jixraqlu u wibqgħu għandu sa ma toħorġu. Meta tidħlu d-dar, selmula u jekk id-dar jistħoqilha, ħajinżel fuqha is-slim tagħkom. Jekk ma jistħoqilix, ħajerġa' jiġi għandkom is-slim tagħkom. Jekk xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax kliemkom, oħorġu minn dik id-dar u minn dik il-belt u farfru it-trab ta' riġlejkom. Ngħidilkom is-sewwa li jkun eħfef f'jum il-ħaq għal art Sodom u Gomorra milli għal dik il-belt. Ara, jien nibgħatkom bħal naċ qalb lil-pub, kunu mela għaqlin bħal srieb u safjin bħal ħamiem. Ħarsu rwieħkom min-nies għax jeħdukom quddiem il-qorti u jsawtukom fis-sinagogi tagħhom u jkarkrukom quddiem il-gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda lilhom u lill-ġinus. U meta jeħdukom il-qorti, la tħabblux raskom kif jew x'se titkellmu, għax dak il-ħin jingħatalkom x'għandkom tgħidu, għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu tal-Missier tagħkom li jitkellem fikom. Hu jerħi l-ħuħa l-mewt u l-missieru l-ibnu, iqumu l-uliet tal-ġenituri tagħhom u jagħtuhom għall-mewt. U tkunu mibgħudin minn kulħadd minħabba ismi.
imma min iżomm sħiħ sal-aħħar dan jinħeles. U meta jagħmlu għalikom f'dil belt, aħarbu fl-oħra, għax ngħidilkom is-sewwa, ma tilħuqux ittemmu d-dawra tal-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. M'hemmx dixxiplu fuq l-imgħallem tiegħu, lanqas għaddej fuq sidu. Biżżejjed għad-dixxiplu li jkun bħal l-imgħallem tiegħu u għal għaddej li jkun bħal sidu. Jekk il-sit id-dar sejħulu Belzebul, kemm aktar in-nies ta' daru. Mela la tibżgħux minnhom, għax xejn mu mistur li ma jinkixifx u xejn mu moħbi li ma jinarafx. Dak li ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'idnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U la tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem, imma ma jistgħux joqtlu r-ruħ. Imma jibżgħu l-aktar minn dak li jista' jitlef ir-ruħ u l-ġisem fl-infern. Żewġ għasafar mhux b'xejn jinbigħu u lanqas wieħed minnhom ma jaqa' bla ma jrid missierkom. U intom xar raskom kollu madud, għalhekk la tibżgħux, intom aħjar minn ħafna għasafar. Kull min jistqarni quddiem il-bnedmin, nistqarru jien ukoll quddiem missieri li hu fis-smewiet. Imma min jiġħadni quddiem il-bnedmin, niġħdu jien ukoll quddiem missieri li hu fis-smewiet. La taħsbux li ġejt biex inġib is-sliem fuq l-art. Ma ġejx biex inġib is-sliem imma s-sejf. Għaliex ġejt biex nifret bniedem minn missieru, il-bint minn omma, l-mara minn żewġa u għedewwa tal-bniedem ikunu n-nies ta' daru. Min iħobb il-missieru jew l-ommu aktar minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min iħobb l-ibnu jew il-bintu aktar minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jarfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun tiegħi. Min jibża għal ħajtu jitlifa u min jitlef ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili jilqa min batni. Min jilqa profeta għax hu profeta jieħu l-ħlas ta' profeta. U min jilqa wieħed raġel tajjeb għax hu tajjeb, jieħu l-ħlas ta' wieħed tajjeb. U min jisqi tazza ilma kiesaħ lil wieħed minn dawn iż-żgħar għax hu dixxiplu, ngħidilkom is-sewwa ma jitlifx ħlasu. Meta temm Ġesu iwissi 12 dixxiplu tiegħu, telaq minn hemm biex jgħallem u ixandar fil-bliet tagħhom. Meta sema Ġwanni fil-ħabs fuq l-emejjel ta' Kristu, bat id-dixxipli tiegħu jgħidulu: Int hu li għandu jiġi jew nistennew ieħor? Wieġeb Ġesu u qalilhom: Morru ħabbru l-Ġwanni dak li tisimgħu u taraw. Il-omja jaraw, it-sopop jimxu, l-inġidmin ifiqu, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, lill-imsieken titħabbar l-aħbar it-tajba u imbierek min ma jitfixkirx minħabba fija. X'ħin dawk telqu, qabad Ġesu jgħid lill-ġmijaj fuq Ġwanni: Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Qasba imxejra mar-riħ? Imma xi ħriġtu taraw? Raġel li jibes sabiħ? Ara, dawk li jilbsu sabiħ qegħdin fid-djar islaten. Imma xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, u aktar minn profeta. Dan hu li fuqu hu miktub: Ara, jiena nibgħat il-ħabbar tiegħi qablek u iħejjilek it-triq quddiemek. Ngħidilkom is-sewwa, ma qam ħadd fost l-imweldin minn nisa akbar minn Ġwanni l-Battista, imma l-iżgħar fis-saltna ta' smewiet u akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum, is-saltna ta' smewiet jitħabtu għalija bil-qawwa u l-qawwijin jaħtfuha. Il-profeti kollha u l-liġi ħabblu sa Ġwanni, u jekk tridu temnuni, dan hu Elija li għandu jiġi. Min għandu widnejn ħajjisma'. Ma xiex inxebbaħ dan in-nisel, jixbaħ l-tfal bil-qiegħda fl-imsieraħ li jgħidu lil sħabhom u jgħidu: Daqqejnielkom il-flejguta u ma sfintux,
Nawwaħnilkom u ma bkejtux, għax ġie Ġwanni u la jiekol u la jixrob u qalu għandu xitan. Ġie bin il-bniedem jiekol u jixrob u qalu ara bniedem wikkiel u xurban, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin u l-erf ta' raġun l-emejjel tiegħu. Imbagħad beda jċanfar il-bliet li fihom l-aktar li kienu saru eġubijiet minn tiegħu għax ma kinux nidmu. Ħażin għalik Korazin, ħażin għalik Betsajda, għax kieku saru f'Tiru Sidon il-mirakli li saru fikom, kieku kien ikun ilu li jurew indiema biex Kora u l-irmiet, imma jien ngħidilkom li jkun eħfef għal Tiru Sidon fjum il-ħaq milli għalikom. U int Kafarnaum se tola sas-sema? Sal-infern titniżżel għax kieku saru f'Sodom il-mirakli li saru fik, kieku tibqa' wieqfa sal-lum. Imma jien ngħidilkom li jkun eħfef għal art Sodom fjum il-ħaq milli għalik. Dik il-ħabta tkellem Ġesu u qal: Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax ħbejt dawk il-ħwejjeġ il-lorrif u l-dawk li jifmu u kxifthom liż-żgħar. Iva missier, għax hekk għoġbok. Kollox mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf liben li fil-missier. U lanqas ħadd ma jaraf il-missier li f'liben u dak li liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mobbijin u jien inserraħkom. Erfgħu il-madma tiegħi fuqkom u tgħallmu minni għax jien qalbi ħelwa u għomli u intom issibu l-mistrieħ għal irwieħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-tagħbija tiegħi ħafifa. Dik il-ħabta Ġesu kien għaddej nhar ta' Sibt għal Piżżara. Id-dixxipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u qabdu jaqtew iżbul u jieklu. Xejn rawhom il-Fariżin qalulu: Ara, id-dixxipli tiegħek qegħdin jagħmlu dak li ma jiswix jagħmlu nhar ta' Sibt. Imma qalilhom: Ma qrajtux x'għamel David meta ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu? Kif daħal f'dar Alla u kiel il-ħobż tal-wiri li ma kienx jiswa min jieklu u la hu u lanqas dawk li kienu miegħu imma l-qassisin biss? Jew ma qrajtux fil-liġi li l-qassisin nhar ta' Sibt fit-tempju jiksru s-Sibt bla ma jkollhom ħtija? Ngħidilkom li hawnhekk hawn minnu akbar mit-tempju. U kieku fimtu xi fisser ħnina rrid mhux sagrifiċċju, ma kontux twaħħlu l dawk li kienu bla ħtija, għax bin il-bniedem u sit is-Sibt. Telaq minn hemm u ġie fis-sinagoga tagħhom. U ara, kien hemm raġel bidu qiebsa. Staqsewh: Jiswa min ifejjaq nhar ta' Sibt biex ikollhom fuq ix jużawh. Imma qalilhom: Min fostkom ikollu naġa u jekk taqalu f'ħofra nhar ta' Sibt ma jaqbadix u jtellaħħa. Mela kemm hu aħjar bniedem minn naġa? Għalhekk jiswa tagħmel il-ġid nhar ta' Sibt. Imbagħad qal lir-raġel: Mitt idek. Medda u reġgħet saret qawwija u sħiħa bħall-oħra. Imma l-Fariżin xejn ħarġu ftehmu kif jeqirduh. Ġesu malli kien jaf dan warrab minn hemm. Ħafna marru warajh u fejjaqhom u kien jordnalhom bisħieħ biex ma jxandruhx biex iseħħ dak li kien qal Iżajja l-profeta. Ara, il-qaddej tiegħi li jien ħtart, il-maħbub tiegħi li bih tax-xaqt, inqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu u jħabbar il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jiġġielidx, lanqas ma jgħajjat, ma jinstemax leħnu fl-imsieraħ, qasba imġelġla ma jkissirix u ftila ddaħħan ma jitfijiex, sakemm joħroġ għar-rebħ il-ġustizzja u f'ismu il-ġnus jittamaw. Imbagħad ġabulu wieħed imxajtan, għama u mbikkem u fejqu, u dan beda jitkellem u jara. U staġbu l-ġmijaj kollha u bdew jgħidu: Jaqgħu dan hu bin David? Imma l-Farisin malli semgħu dan qalu: Dan ma joħroġx ix-xjaten ħlif bis-saħħa ta' Belżebul, il-prinċep tax-xjaten. Imma Ġesu
ara fi ħsibijiet tagħhom u qallhom: kull saltna maqsuma kontra tagħha nfisha titħarbat u kull belt u dar maqsuma kontra tagħha nfisha ma żżommx sħiħ. Jekk xitan joħroġ xitan u maqsum kontra tiegħu innifsu, mela kif iżżomm sħiħ is-saltna tiegħu? U jekk jien noħroġ ix-xjaten bis-saħħa ta' Belzebul, u liedkom bis-saħħa ta' min joħorġuhom? Għalhekk huma jkunu l-imħalfin tagħkom. Imma jekk jien noħroġ ix-xjaten bis-saħħa tal-Ispirtu t'Alla, mela waslet fostkom is-saltna ta' Alla. Jew kif jista' wieħed jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jisraqlu ħwejġu jekk qabel ma jorbotx il-qawwi. Imbagħad ikun jista' jisraqlu daru. Min mhux miegħi u kontra tiegħi, u min ma jiġborx miegħi ixerred. Għalhekk ngħidilkom, kull dnub u dgħawa tinħafrilhom lill-bnedmin, imma d-dgħawa kontra l-Ispirtu Santu ma tinħafirx. U min jgħid kelma kontra bil il-bniedem jinħafirlu, imma min jgħid kontra l-Ispirtu Santu ma jinħafirlux, u la f'did-dinja u lanqas fl-oħra. Jew temnu li s-siġra tajba u l-frott tagħha tajjeb, jew temnu li s-siġra ħażina u l-frott tagħha ħażin. Għax mill-frott tinara fis-siġra ja nisel tal-ifad, kif tistgħu titkellmu kliem tajjeb la intom ħżina. Għax mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom, il-bniedem tajjeb joħroġ ħwejjeġ tajba mill-ħażna tajba tiegħu. U l-bniedem ħażin joħroġ ħwejjeġ ħżina mill-ħażna ħażina tiegħu. Ngħidilkom li kull kelma battala li jgħidu l-bnedmin ikollhom jagħtu kont tagħha f'jum il-ħaq. Għax minn kliemek tkun magħruf bl-ħtija u minn kliemek tkun magħruf ħati. Imbagħad qabżu jgħidulu xi wħud mill-kittieba u mill-Fariżin: Mallem, irridu naraw xi sinjal minn għandek. Weġibhom u qal: nisel ħażin u żieni jitlob sinjal, imma ma jingħatalu l-ebda sinjal ħlief is-sinjal ta' Ġona l-profeta. Bħalma dam Ġona fżaq il-ħuta 3 ijiem u 3 irjieli, hekk idum bin il-bniedem fi ħdan l-art 3 ijiem u 3 irjieli. In-nies ta' Ninwe iqumu f'jum il-ħaq man-nies ta' dan in-nisel u jagħmlu ħaq kontrihom, għax huma nidmu mal-predikazzjoni ta' Ġona u wara hawn min hu aqwa minn Ġona. Is-sultana ta' nofsinhar tqum f'jum il-ħaq man-nies ta' dan in-nisel u tagħmel ħaq kontrihom, għax hi ġiet minn truf l-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u wara hawn min hu aqwa minn Salamun. Meta l-ispirtu ħażin joħroġ minn bniedem imur idur f'postijiet bla ilma, ifittex fejn jistrieħ u ma jsibx. Imbagħad jgħid: ħanerġa' lura lejn dar mnejn ħriġt u x'ħin jiġi isibhom battala, miknusa u mżejna. Imbagħad imur u jieħu miegħu 7 spirti oħra qar minnu u jidħol jammar hemm u jkun l-aħħar ta' dak il-bniedem qar mill-ewwel. Hekk jiġi lil dan in-nisel ħażin. Kif kien għadu jkellem lil ġemgħa, ommu u ħutu kienu waqfin barra jfittxu li jkellmuh. Xi ħadd qallu: ara ommok u ħutek waqfin barra jridu jkellmuk. Imma hu wieġeb lil min qallu: Mini ommi u min huma ħuti? U mettidu lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ara ommi u ħuti, għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewjiet dak hija u oħti u ommi. Dakinhar ħareġ Ġesu mid-dar u qgħad bil-qiegħda lejn il-baħar. U nġemgħu madwaru ħafna nies li kellu jitla' fuq id-dajsa u joqgħod bil-qiegħda, filwaqt li n-nies qagħdu bil-wieqfa x-xatt. U kellimhom b'ħafna tixbijat u qal: wieħed żerrieħ ħareġ jiżra u hu jiżra xi żerat waqgħu fuq il-mogħdija u ġew l-għasafar u kluhom. Oħrajn waqgħu fuq l-art il-blat fejn ma kienx hemm ħafna ħamrija u malajr nibtu għax ma kienx hemm ħafna art.
malli telet ix-xemx inħarqu u billi ma kellhom xeruq nixfu. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u qatilhom. Oħrajn waqgħu flor tajba u għamlu l-frott kull waħda 160-30. Min għandu widnejn ħajjisma'. Imbagħad resqu lejh id-dixxipli u qalulu: għaliex tkellimhom bit-tixbijat? Weġibhom u qal: għax lilkom moti li tarfu l-ħwejjeġ moħbija tas-salta tas-smewiet, imma lilhom mhux moti. Għax kull min għandu jagħtuh u jkollu iż-żejjed, u kull min m'għandux jaħdulu imqar dak li għandu. Għalhekk inkellimhom bit-tixbijat, għax huma jaraw u ma jarawx, jisimgħu u ma jisimgħux u ma jifhmux. U jseħħ għalihom dak li ħabbar Iżajja: tisimgħu u ma tifhmux, taraw u ma tarfux. Għax qalb dan il-poplu ħxienet, widnejhom saru tqal biex jisimgħu, għalqu għajnejhom biex ma jarawx b'għajnejhom u ma jisimgħux b'widnejhom u ma jifhmux f'moħħhom u ma jerġgħux lejja u nfejjaqhom. Imma intom imberkin għajnejkom għax jaraw u widnejkom għax jisimgħu. Ngħidilkom is-sewwa li ħafna profeti u nies sewwa xtaqu jaraw dak li taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li tisimgħu intom u ma semgħux. Isimgħu mela intom it-tixbija taż-żerrija. Kull min jisma' il-kelma tas-saltla u ma jifhimiex, jiġi l-ħażin u jaħtaflu dak li kien miżruh f'qalbu. Dan hu li nżera fil-mogħdija, dak li nżera fl-art fil-blat, dan hu min jisma' l-kelma jilqaħħa malajr bil-ferħ, iżda billi ma għandux għeruq fih innifsu, imma u dak ta' dak il-ħin malli jinqala l-għawċ jew it-taħbit minħabba l-kelma malajr jinfixel. Dak li nżera qalb ix-xewk, dan hu min jisma' l-kelma t'Alla, imma l-ħsibijiet ta' din id-dinja u l-qerq tal-għana joħolqu l-kelma u tibqa' bla frott. Dak li nżera f'art tajba, dan hu min jisma' il-kelma u jifhimha u jagħmel il-frott u jagħti min 100, min 60 u min 30. Tahom tixbija oħra. Tixbaħ saltet is-smewiet lir-raġel li sera żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. X'in kienu reqdin in-nies, ġie l-għadu tiegħu u żera s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta kiber l-imbiet u għamel il-frott, deret is-sikrana wkoll. Imbagħad ġew il-ħaddiema ansit id-dar u qalulu: Mgħallem, mhux żerrija tajba żrajt fil-għalqa tiegħek, mela minn fejn ġiet is-sikrana? Qalilhom: wieħed għadu għamel dan. Qalulu l-ħaddiema: tridx immorru nixbruha? Qalilhom: le, li ma taqalawx il-qamħ ukoll intom u tiġbru s-sikrana. Ħalluhom jikbru t-tnejn flimkien sal-ħsad. Imbagħad fi żmien il-ħsad ngħid lill-ħassada: iġbru l-ewwel is-sikrana u rbtuha qatet għal ħruq. Imma il-qamħ iġimgħuh fl-imħażen tiegħi. Tahom tixbija oħra. Tixbaħ is-saltna ta' smewiet lil-żerrija tal-mustarda li raġel jieħu jiżra fl-għalqa tiegħu. Il-iżżar fost iż-żrieraħ kollha, iżda meta tikber tkun akbar mill-ħxejjex kollha u ssir siġra li jiġu l-għasafar tas-sema jistkennu fil-frijej tagħha. Qalilhom tixbija oħra. Tixbaħ is-saltna ta' smewiet lil-ħmira li mara tieħu u titfa' ġo 3 sigħat qiegħ sakemm jeħmer kollu. Dawn il-ħwejjeġ kollha qalhom Ġesu bit-tixbijat lill-ġmiegħ u ma kienx ikellimhom bla tixbijat biex iseħħ dak li kien qal il-profeta. Niftaħ fommi bit-tixbijat, nitħaddet fuq it-tagħlim moħbi mill-bidu tad-dinja.
Imbagħad wara li telaq il-ġmiegħ ġie d-dar u resqu lejh id-dixxiepli tiegħu u qalulu: Fisrilna t-tixbija tas-sikrana tal-għalqa. Weġibhom u qal: min jiżra żerrija tajba u bin il-bniedem. Il-għalqa hi d-dinja. Iż-żerrija tajba huma wlied is-saltna. Is-sikrana huma wlied il-ħażen u l-għadu li żeraħħa u x-xitan. Il-ħsad u tmiem id-dinja. Il-ħassada huma l-anġli. Mela, bħalma tinġabar is-sikrana u tinħaraq fin-nar, hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. Jibgħat bin il-bniedem l-anġli tiegħu, jiġbru mis-saltna tiegħu it-tfixkil kollu u kull min jagħmel il-ħażen u jitfawhom fil-forn tan-nar. Hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snien. Imbagħad it-tajbin jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn ħajisma'. Tixbaħ is-saltna ta' smewwiet lil teżor moħbi f'għalqa li malli jsibu raġel jaħbih u bil-ferħ tiegħu imur ibih kull m'għandu u jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewwiet lil wieħed negozjant ifittex ġawar sabiħ. Malli sab waħda li tiswa ħafna mar bih kull ma kellu u xtra. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewwiet lil xibka mitfuqa l-baħar li taqbad minn kull ġens ta' ħut. X'ħin timtela jiġbduha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru t-tajba fil-qfief u l-ħżiena jarmuhom barra. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja, joħorġu l-anġli u jifirdu l-ħżiena minn qalb it-tajbin u jitfawhom fil-forn tan-nar. Hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snien. Fimtu dan kollu? Qalulu iva, qalilhom. Għalhekk kull kittieb li jitgħallem fis-saltna ta' smewwiet jixbaħ lil sit id-dar li joħroġ mill-ħażna tiegħu ħwejjeġ ġodda u ħwejjeġ qodma. Meta temm Ġesu dawn it-tixbijat, telaq minn hemm u ġie pajjiżu u beda jgħallem fis-sinagogi tagħhom u staġbu u bdew jgħidu: Mnejn dan il-erf u dawn il-mirakli? Dan mhux bin il-Mastru Daxxa? Ommu ma jisimix Marija? Uħutu l-irġiel Ġagbu, Ġużepp, Xmun u Ġuda? Uħutu n-nisa mhumiex kollha fostna? Mnejn mela ġih dan kollu? U kien dan tfixkila lihom. Imma Ġesu qalilhom: l-ebda profeta mu bla ġieħ ħlief f'pajjiżu f'daru. U hemm m'għamilx ħafna mirakli minħabba n-nuqqas tagħhom ta' twemmin. Dik il-ħabta semma Erodi t-tetrarka aħbar Ġesu u qal lil dawk ta' madwaru: dan u Ġwanni l-Battista u qam mill-imwiet u għalhekk is-seta tal-mirakli taħdem fih. Għax Erodi kien qabad il-Ġwanni, rabtu u tafaw il-ħabs minħabba Erodja, mart Filippu ħoħ. Għax Ġwanni kien jgħidlu: ma tistax iżomma, kieku rid joqtlu imma beża mill-poplu, għax kienu jżommuh bħala profeta. Mela meta għalaq snienu Erodi, żifnet bint Erodja fin-nofs u għoġbot l-Erodi li weda bħalfa li jagħtiha kull ma titolbu. Mowija minn omma qalet: għatini hawn fi platt ras Ġwanni l-Battista. Sewwet qalbu s-sultan imma minħabba l-ħalfa u l-mistednin ordna li jagħtuha. U bat jaqta' ras Ġwanni fil-ħabs. Rasu kienet miġjuba fi platt u magħtija lit-tifla u din nawlita lill-omma. Imbagħad ġew id-dixxiepli tiegħu, refgħu il-ġisem tiegħu u difnuh. Imbagħad ġew taw l-aħbar lil Ġesu. Malli sema dan, Ġesu telaq minn hemm fuq dajsa lejn post imwarrab, maqtuħ. Malli kienu jafu n-nies marru warah mill-bliet bil-mixi. X'in niżel mid-dajsa u ra dik il-ġama kbira tħassarhom u fejjaq il-morta tagħhom. X'in sar fil-għaxija resqu leħ id-dixxiepli tiegħu u qalulu: il-post mwarrab u sar ħafna ħin. Għalhekk ibgħat in-nies biex imorru fl-irħula jixtru li kellha. Qalilhom Ġesu: m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu.
Wiġbuh, m'għandniex hawn ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Għalilhom ġibuhom li hawn. U wardna l-ġemgħa biex jinxteħtu fuq il-ħaxix. Imbagħad qabad il-5 ħobżiet u 2 ħutiet. Refa' jneħħlen is-sema, bierek, kiser il-ħobż u tal id-dixxiepli u d-dixxiepli lill-ġemgħa. U kielu kollha u xebgħu. U refgħu il-bċejjeċ li kien fadal, 12 il-qoffa mimlija. Dawk li kienu madwar 5,000 raġel barra minn nisa u tfal. U malajr ġiegħer id-dixxiepli jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat il-ġmiegħ. X'ħin bagħat il-ġmiegħ tela fuq l-għolja biex jitlob waħdu. X'ħin sar flaxija kien hemm hu waħdu. Id-dajsa kienet f'nofs il-baħar, imħabta mill-imwieġ għax ir-riħ kien kontrihom. Fir-raba' sara tal-lejl ġie lejhom miexi fuq il-baħar. Malli rawh id-dixxiepli miexi fuq il-baħar tħawdu għax ħasbu li kien xi fantażma u qabdu jgħidu bil-biża'. Imma Ġesu mala jkellimhom u qal: "Qawwa qalbkom, jienu, tibżawx." Imbagħad Pietru qallu: "Mulej, jekk intu, ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma." U qallu: "Ejja." U niżel mid-dajsa u beda jimxi fuq l-ilma biex imur ħdejn Ġesu. Iżda x'ħin ra r-riħ qawwi, beża'. U kif kien se jereq qabad jgħajjad: "Mulej, salvani." U minnu fih Ġesu mett idu, qabdu u qallu: "Ja bniedem ta' twemmin żgħir, għaliex tbeżżajt?" U x'ħin telgħu fuq id-dajsa, ir-riħ siket. Imbagħad dawk li kienu fid-dajsa inxteħtu qudiemu u qalu: "Tassew, int li bent Alla." Wara li qasmu l-baħar, ġew fl-art ta' Ġenesaret. Malli jarfuh in-nies dak il-post, bagħtu f'dawk l-inħawi kollha u ġabulu l-morda kollha. U bdew jitolbuh biex imqar imissu tarf mantaru u kull min kien imissu. Imbagħad resqu lejh il-Fariżin u s-Saduqin u biex iġarbuh talbuh jurihom sinjal mis-sema. Weġibhom u qallhom: "Da jsir fil-għaxija tgħidu temp tajjeb għax is-sema jħammar u filgħodu llum mal-temp għax is-sema aħmar sewdini. Wiċċ is-sema tafu tarfuh, imma s-sinjal ta' żminijiet ma tafux. Nisel ħażin u żieni jitlob sinjal, imma ma jingħatalu l-ebda sinjal, ħlief is-sinjal ta' Ġona, u ħallihom u mar. X'in marru id-dixxiepli tiegħu ix-xatt ieħor insew jieħdu l-ħobż. U qallhom Ġesu: "Qisu li tħarsu rwieħkom mill-ħmie tal-Fariżin u tas-Saduqin." Iżda huma kienu jaħsbu fihom infushom: "Għax ma ġibniex ħobż." Ġesu intebaħ u qalilhom: "X'intom taħsbu fikom infuskom, ja rġiel ta' twemmin żgħir li ma ġibtux ħobż? Għadkom ma tifhmux? Ma tiftakrux fil-5 ħobżiet għal 5,000 u kemm il-qoffa rfajtu? Lanqas fis-7 ħobżiet għal 4,000 u kemm il-ġewla irfajtu? Kif ma tifhmux li mhux għal ħobż settilkom? Ħarsu rwieħkom mill-ħmir tal-Fariżin u tas-Saduqin." Imbagħad fehmu li ma kienx qallhom biex iħarsu rwieħhom mill-ħmir tal-ħobż, imma mit-tagħlim tal-Fariżin u tas-Saduqin. Meta ġie Ġesu fl-inħawi ta' Qajsarija ta' Filippu, staqsa d-dixxiepli tiegħu: "Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem?" Wiġbuh: "Xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti." Qalilhom: "U intom min tgħidu li jien?" Wieġeb Xmun Pietru u qal: "Int Kristu, bin Alla l-ħaj." U qallu Ġesu: "Imbierek int Xmun bin Ġona, għax mhux il-laħam u d-demm marfek, imma missieri li hu fis-smawiet. U jien ngħidlek li int Pietru u fuq din il-blata nibni l-Knisja tiegħi u bwieb l-infern ma jelbuhiex. U lilek natik l-infitaħ tas-saltna tas-smawiet, u dak li torbot fl-art ikun marbut fis-smawiet, u dak li tħoll fl-art ikun maħlul fis-smawiet." Imbagħad ordna d-dixxiepli biex ma jgħidu lil ħadd li hu kien il-Messija. Minn dak iż-żmien beda Ġesu jur lid-dixxiepli tiegħu
li kellu jmur Ġerusalemm u jbagħti ħafna mix-xjuħ mill-qassisin il-kbar u mill-kittieba u jinqatel u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu: barra minnek, mulej, ma jiġrilek qatt dan. Imma hu dar lejn Pietru u qallu: warrab minn ħdejja Xitan, int tfixkil għalija għax ma tifhimx il-ħwejjeġ ta' Alla imma l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Imbagħad Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk irid xi ħadd jimxi warajja, jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax kull min irid jeħles ħajtu jitlifha u kull min jitlef ħajtu minħabba fija jerġa' jsibha. Għax x'iswilu bniedem li jirbaħ id-dinja kollha u jagħmel ħsara lil ruħu, jew x'jista' jagħti l-bniedem biex jifdija? Min il-bniedem se jiġi fis-sebħ ta' missieru mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont temilu. Ngħidilkom is-sewwa li xi wħud milli qegħdin hawn ma jduqux il-mewt qabel ma jaraw min il-bniedem ġej fis-saltna tiegħu. 6 jiem wara ħa Ġesu il-Pietru u l-Ġagbu u l-Ġwanni ħoħ u tellaħħom fuq muntanja waħedhom u tbiddel qudiemhom u wiċċu iddab bħax-xemx u lbiesu sar abjad bħad-dawl. U wara derulhom Mosè u Elija jitkellmu miegħu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: tajjeb li aħna hawn, jekk trid nagħmel hawn 3 rejjex. Wieħed għalik, wieħed għal Mosè u wieħed għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattietom u ġie leħen mis-sħaba. Dan hu ibn il-maħbub li bih nitaxxaq, lilu isimhu. Malli semgħuh, id-dixxipli waqgħu wiċċhom fl-art u beżgħu ħafna. Imbagħad resaq Ġesu, messhom u qal: qumu u la tibżgħux. X'kien refgħu għajnejhom ma raw il-ħadd ħlief il-Ġesu waħdu. U huma neżlin mill-muntanja ordnalhom Ġesu: la tgħidu lil ħadd fuq id-dera sa ma jqum bin il-bniedem mill-imwiet. Imbagħad staqsewh id-dixxipli tiegħu: għaliex mela l-kittieba jgħidu li Elija għandu jiġi qabel? Weġibhom u qal: Elija għandu jiġi iva u jrott kollox għalli kien. U ngħidilkom li Elija diġà ġie u ma għarfuhx, imma għamlulu kull ma ridu. Hekk ukoll bin il-bniedem għad ibati minħabba fihom. Imbagħad fehmu d-dixxipli li kien qallhom fuq Ġwanni l-Battista. X'kien niżlu ħdejn il-ġemgħa tan-nies, resaq leh raġel u nxteħet għarkub tieħu qallu: mulej, ħenna l-ibni għax jagħtih tal-qamar u jbati ħafna, għax sikwit jaqa' fin-nar u sikwit fl-ilma. Ġibtu lid-dixxipli tiegħek u ma setgħux ifejquh. Wieġeb Ġesu u qal: ja nisel bla twemmin u ħażin, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom. Ġibuh li hawn. U ordna Ġesu x-xitan bil-erra u ħareġ minnu u fieq it-tifel minn dak il-ħin. Imbagħad resqu d-dixxipli lejn Ġesu weħidhom u qalulu: għaliex aħna ma stajniex noħorġuh? Qalilhom: minħabba twemmin iż-żgħir tagħkom. Għaliex ngħidilkom is-sewwa, jekk ikolkom twemmin daqs żerrija tal-mustarda u tgħidu lil din il-muntanja: inqala minn hawn, tinqala.
u xejn ma jkun hemm għalikom li ma jistax isir. Imma dan il-ġens ma joħroġ ħlief bit-talb u s-sawn. Kif kienu miġburin fil-Galilja, għalilhom Ġesu, bin il-bniedem se jkun merħi f'idejn in-nies u jagħtuh il-mewt u fit-tielet jum iqum. U sewdu qalbhom ħafna. X'kien ġew Kafarnaum, resqu lejn Pietru dawk li jiġbru it-taxxi għat-tempju u qalulu li Mgħallem tagħkom ma jħallasx it-taxxa. Wieġeb iva. X'kien daħal id-dar, Ġesu bla ma ħallih ikellmu qallu x'jidhirlek x'mun. Is-slaten tal-art minant min jieħdu t-taxxi jew il-ħaraġ. Minant uliedhom jew minant il-barranin. U billi wieġeb minant il-barranin, qallu Ġesu, mela l-ulied meħlusa. Iżda biex ma nkunux tfixkila għalihom, mur il-baħar. Itfa' xlif u l-ewwel ħuta li titla' iġbida u x'ħin tiftħilha ħalqa issib stater. Ħudu u għatihulhom għalik u għalija. Dak il-ħin resqu d-dixxipli ta' Ġesu staqsewh, min mela u l-akbar fis-sala tas-Smewwiet? U Ġesu sejjaħ tfajjel qiegħdu f'nofshom u qal, ngħidilkom is-sewwa, jekk ma terġgħux issiru bħat-tfal, ma tidħlux fis-sala tas-Smewwiet. Min mela jiċċekken bħal dat tfajjel ikun l-akbar fis-sala tas-Smewwiet. U min jilqa' f'ismi tfajjel bħal dan, jilqa' lili. Imma jekk wieħed ifixkel il-wieħed minn dawn iż-żgħar li jemmnu fiha, ikun aħjar għalih li tiddendel ma' onqu ġebla tal-ħmar u jintefa' f'qih il-baħar. Ħażina d-dinja minħabba l-iskandli. Jeħtieġ li jsiru l-iskandli, imma ħażin għal dak il-bniedem li bih isir l-iskandlu. Jekk idejk jew riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtow u armih bot minnek. Aħjar għalik tidħol fil-ħajja nieqes jew tsopp milli tintefa' b'żewġ idejn jew riġlejn fin-nar ta' dejjem. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa u armija bot minnek. Aħjar għalik tidħol fil-ħajja bajn waħda milli tintefa' b'żewġ għajnejn fl-infern tan-nar. Araw li ma tmaqdrux wieħed minn dawn iż-żgħar, għax ngħidilkom, l-anġli tagħhom fis-sema dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-Smewwiet. X'jidrilkom? Jekk raġel ikollu mitnaġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix ewwilla d-99 fuq l-għolja u jmur ifittex il-mitlufa? U jekk jiġi li jsiba, ngħidilkom is-sewwa, aktar jifraħ biha milli bid-99 li ma ntilfux. Hekk mhix ir-rieda ta' missierkom li hu fis-Smewwiet li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar? Jekk jaħtieħuk, mur wissieħ bejnek u bejn weħidkom. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt il-ħuk. Jekk ma jismax, hu miegħek wieħed ieħor jew tnejn biex kull ħaġa titwettaq bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk ma jismax minnhom, għid lil-ġemgħa, jekk lanqas milla jisma' mill-ġemgħa, ikun għalik bħal pagan u pubblikan. Ngħidilkom is-sewwa, kull ma torbtu fl-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fl-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom is-sewwa wkoll, jekk tnejn minnkom jiftehmu bejniethom fuq l-art biex jitolbu xi ħaġa, tkun mogħtija lilhom mingħand missieri li hu fis-Smewwiet. Għax fejn ikun hemm tnejn jew tlieta miġmugħin f'ismi, hemm min kun jien f'nofshom. Imbagħad resaq Pietru qallu, kemm il-darba rrid naħfer lil ħija, jekk jonqosni, sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu, ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 70 għal 7 darbiet. Għalhekk tixbaħ is-sala tas-Smewwiet lil wieħed sultan
li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda, ġabulu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iħallas, ordna sidu li jinbih u martu u wliedu u kull ma kellu. Biex jitħallas id-dejn, imma l-qaddejn xteħed friġleħu qallu, ja sidi, stabar ftit bija u kollox inħallas. Ġitu ħniena sid dak il-qaddej, telqu u ħafirlu dejnu. X'inħareġ dak il-qaddej sab wieħed minn sħabu li kellu jattih mid-dinar. Qabdu u żammu minn u qallu ħallas dak li għandek tagħti. Il-qaddej sieħbu inxteħed friġleħu qallu stabar ftit bija u nħallsek. Imma ma rridx, iżda mar u tefgħu il-ħabs sakemm iħallas dejnu. Meta raw dan il-qaddejja sħabu qalew ħafna u marru għarfu l-sidhom b'kull ma ġara. Imbagħad se jaħlu sidu qallu ja qaddej ħażin, dak id-dejn kollu ħfirtulek għax tlabtni. Ma kienx imissek mela tħellna l sieħbek bħalma jien ħennejt għalik. U kollu mgħaddab, sidu rħieħ f'dejn il-Manigoldi sa ma jħallas dejnu kollu. Hekk jagħmlilkom missier li hu fis-Smewwiet jekk ma taħfrux wieħed lill-ieħor minn qalbkom? Meta Ġesu temm dan il-kliem, telaq mill-Galilija u ġie fart il-Ludija, in-naħa l-oħra tal-Ġurdan. Marru warajh ġmien kbar ta' nies u fejjaqhom hemm. Resqu lejh xi Fariżejn biex iġarbuh u qalulu: għandu raġel jgħid li jibgħat il-martu għal kien x'kien? Wieġeb u qal: ma qrajtux li min ħalaq sa mill-bidu ħalaqhom raġel u mara u qal għalhekk ħalli r-raġel missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed? Għalhekk mhumiex aktar tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li Alla għaqqad ma jħollux il-bniedem. Imbagħad qalulu: mela għaliex Mose ordna li tingħata l-kitba tad-divorzju u tintbagħat? Weġibhom: Mose minħabba li bussjata qalbkom ħallikom tibagħtu n-nisa tagħkom, imma fil-bidu ma kienx hekk. U jien ngħidilkom li kull min jibgħat il-martu ħlif minħabba rabta ħażina u jżewweġ oħra jiżni. Qalulu d-dixxipli: jekk kien idejn il-kundizzjoni tar-raġel mal-mara ma jaqbilx tiżżewweġ. Qalilhom: mhux kulħadd jifhem dil-kelma imma dawk li huma lilhom. Għax hawn ewnuki li huma hekk minn ġew f'ommhom, oħrajn jagħmluhom hekk in-nies u hemm oħrajn li jsiru hekk minn rajhom minħabba s-saltna tas-Smewwiet. Min jista' jifhem ħajjifhem. Imbagħad ġabulu xi tfal biex qiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom, imma t-tixxiepli ċanfruhom. U Ġesu qal: ħalluhom it-tfal, la sammuhomx li ma jiġux għandi, għax ta' minnu bħalhom hi s-saltna tas-Smewwiet. U qiegħed idejh fuqhom, imbagħad mar minn hemm. U ara resaq lejh wieħed u qallu: Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Wieġbu: għaliex tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu it-tajjeb. Jekk trid tidħol fil-ħajja ħares il-kmandamenti. Qallu: liema? Wieġeb Ġesu: la toqtolx, la tiżnejx, la tisraqx, la tixxidx bil-kiteb, weġġaħ il-missierek u l-ommok u ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ: dawn kollha ħaristhom, x'jonqosni? Qallu Ġesu: jekk trid tkun perfett, mur, bih dak li għandek, għatih lill-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja warajja. Meta semma is-żagħżugħ tal-kliem mar qalbu sewda għax kellu ġid kbir. Qal Ġesu lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom is-sewwa ħaġa tqila li għandi jidħol fis-saltna tas-Smewwiet. Ngħidilkom ukoll li jeħfef li jgħaddi ġemel minn għajn tal-abra milli jidħol għani fis-saltna tas-Smewwiet. Malli semgħu dan, id-dixxipli staġbu ħafna u qalu: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun, imma għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad Pietru qabad u qal: ara, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa jkollna. U Ġesu qalilhom:
Ngħidilkom is-sewwa li intom li ġejtu warajja fit-tiġdid tad-dinja meta joqgħod bin il-bniedem fuq it-tron ta' sebħu, toqgħodu intom ukoll fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min ħalli djar jew aħwa, irġiel jew nisa, jew missier jew omm jew ulied jew raba minħabba ismi, jieħu mit-darba iżjed u jikseb il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma l-ewwel isiru l-aħħar u l-aħħar l-ewwel. Tixbaħ is-saltna ta' smewwiet lil wieħed sit id-dar li ħareġ filgħodu kmieni biex jikri l-ħaddiema għall-għalqa tiegħu ta' dwieli. Wara li ftiem mal-ħaddiema b'dinier għal-jum, bagħathom fl-għalqa tiegħu ta' dwieli. U ħareġ madwar it-tielet sija u ra oħrajn qegħdin fil-misraħ bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll fl-għalqa tiegħi ta' dwieli u nagħtikom dak li ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ madwar is-sitt sija u d-disa sija u għamel hekk ukoll. Madwar il-11 sija ħareġ u sab oħrajn qegħdin hemm u qalilhom: għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn? Qalulu: għax ħadd ma qabbadna. Qallhom: morru intom ukoll fil-għalqa tiegħi ta' dwieli. Xejn sar fil-għaxija qal sit il-għalqa ta' dwieli lil dak ta' fuq il-ħaddiema. Sejjaħ il-ħaddiema u għatihom il-ħlas, ibda minn tal-aħħar sa tal-ewwel. Meta ġew dawk tal-11 sija ħadu dinier kull wieħed. Xejn ġew tal-ewwel ħasbu li se jieħdu aktar, iżda ħadu huma wkoll dinier kull wieħed. Kif ħaduh qabdu jgergru kontra sit id-dar u qalu: dawn tal-aħħar ħadmu sija waħda u int għamilthom bħalna li tabbejna bit-toqol tal-jum u bis-sħana. Imma hu wieġeb lil wieħed minnhom: ħabib, minix noqsok, mhux b'dinier ftemt miegħi, hu dak li hu tiegħek u mur, imma jien irrid nagħti lil dan tal-aħħar daqsek. Ma għandix jien il-jiet li nagħmel li rrid bġidi, jew għandek inti tkun għajur għax jien tajjeb. Hekk ikunu tal-aħħar l-ewwel u tal-ewwel l-aħħar. Imbagħad resqet leħ ommu li tżabdi ma' wlieda u nxteħtet qudiemu biex titolbu xi ħaġa. Alla, xi trid? Qaltlu: ordna li joqogħdu dawn iż-żewġ uliedi, wieħed fil-lemin u wieħed fix-xelluk tiegħek fis-saltna tiegħek. Weġiba Ġesu: ma tafux intom titolbu? Tistgħu intom tixorbu l-kalċi li jien se nixrob? Qalulu: nistgħu. Qalilhom: il-kalċi tiegħi tixorbuh, imma li toqogħdu fil-lemin jew fix-xelluk tiegħi mhux jien li nagħtih. Dak hu għal dawk li hu mħejji għalihom minn missieri. Malli semgħu l-10 l-oħra għadbu għaż-żewġ aħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: intom tafu li l-kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbar juru s-seta tagħhom. Fostkom mhux hekk, imma min fostkom irid ikun kbir, ikun għaddej tagħkom. U min fostkom irid ikun l-ewwel, ikun il-sir tagħkom. Bħalma bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jagħti u jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna. Huma ħerġin minn Ġerko, marret warajhom ġema kbira ta' nies. U wara, żewġ omja li kienu bil-qiegħda ma' triq, malli semgħu li Ġesu kien għaddej, bdew jgħidu: mulej, ħenna għalina, bin David. In-nies ċanfruhom biex jisktu, iżda huma aktar bdew jgħidu: mulej, ħenna għalina, bin David. Ġesu waqaf, sejħilhom u qalilhom: xi tridu nagħmlilkom? Qalulu: mulej, li jinfetħu għajnejna. Tħassarhom Ġesu u messilhom għajnejhom u dak il-ħin bdew jaraw u marru warajah.